b'75% tad-dokumenti tal-vot imqasma l-Pulizija jkomplu jduru bib iqasmu d-dokumenti tal-vot. Id-direttur elettorali fl-uffiċċju tal-Kummissjoni Elettorali Jeffrey Ellul għall il-TVM News li minn 354,000 vot diġà tqasmu madwar 267,000, proċess li jibqa' għaddej sal-ġimgħa 15 ta' Mejju. Wara dawn id-dokumenti jiġu jerġgħu il-Kummissjoni Elettorali isiru ċ-checks neċessarji biex imbagħad finalment dawn id-dokumenti jerġgħu jgħaddu għand il-Pulizija biex jitqasmu mill-assess tal-Pulizija jew mill-Kunsilli Lokali. Ovvjament dawn jibqgħu jitqasmu sal-ħadd 24 ta' Mejju u mbagħad jiġu għandna jerġgħu jsiru ċ-checks u mit-tnejn jibdew jerġgħu jitqasmu minn hawnhekk mill-counting hall u jibqgħu sejrin sal-ħamis sa nofs il-lejl. Sa 2-11 ta' Mejju, il-Kummissjoni Elettorali laqgħet ukoll in-nomini tal-kandidati għall-elezzjoni ġenerali 2026. Meta għalqu n-nomini irċevejna 282 applikazzjoni minn 6 partiti rreġistrati mal-Kummissjoni Elettorali kif ukoll 2 nomini minn kandidati indipendenti. Wara li għalqu n-nomini l-Kummissjoni Elettorali tiskatta proċess ieħor. Illum stess bdejna kollaborazzjoni mal-istamperija tal-Gvern l-abbozzar tal-polozz tal-votazzjoni, jiġifieri d-dettalji kollha tal-kandidati ngħadduhom mill-istamperija tal-Gvern jibdew jabbozzaw it-templates tal-polozz tal-votazzjoni, ngħaddulhom ukoll ir-ritratti tal-kandidati kollha biex jintefgħu f'dawn it-templates u finalment jibda il-proofreading ta' dawn il-polozz tal-votazzjoni. Is-Sur Ellul għal il-Kummissjoni Elettorali għaddejja wkoll bil-preparamenti biex tħejji l-assistenti kummissjonarji elettorali. B'kollox għal din l-elezzjoni se jeħdu sem bejn 4,500 u 5,000 assistenti kummissjonarji elettorali. Fuq id-distretti kollha 13 b'kollox, il-partiti ewlenin se joħorġu bejniethom 137 kandidat. Fisem il-Partit Laburista se jikkontestaw 72 kandidat li minnhom 55 se jikkontestaw fuq 2 distretti. 65 kandidat se jikkontestaw fisem il-Partit Nazzjonalista li minnhom 42 se joħorġu fuq 2 distretti.